L-annual meeting of New Champions se tlaqqa fost l-aktar industrijalisti, ekonomisti u mexxejja prominenti ewlenin internazzjonali taħt saqaf wieħed. Aktar minn 1500 parteċipant minn aktar minn 90 pajjiż se jkunu qegħdin jipparteċipaw f'dan il-forum sabiex jiddiskutu l-istrateġija u soluzzjonijiet għar-riski li qed tiffaċċja d-dinja. Din il-laqa organizzata mill-World Economic Forum se ssir fil-belt ta' Dalian fic-Ċina u għaliha se jkun qed jattendi il-Prim Ministru Joseph Muscat. It-tnejn filgħodu il-Prim Ministru ħalla Malta għal żjara fir-Repubblika tal-Poplu taċ-Ċina. Il-Prim Ministru Joseph Muscat se jkun wieħed minn 3 Prim Ministri Ewropej li huma mistiedna għal din il-laqa. The annual meeting of the New Champions hija magħrufa wkoll bħala is-Summer Davos. Din il-laqa hija opportunità unika sabiex ikun hemm bdil ta' idejat bejn mexxejja ta' pajjiżi u kapijiet eżekuttivi ta' kumpaniji flimkien mas-soċjetà ċivili. Il-World Economic Forum hija organizzazzjoni internazzjonali li għandha lan li taqgħod flimkien in-negozji, il-politiċi, l-akkademiċi u l-mexxejja tas-soċjetajiet. Intant matul iż-żjara tiegħu fiċ-Ċina, il-Prim Ministru se jkollu wkoll taħdidiet mal-Prim Ministru Ċiniż, se jkollu wkoll diversi taħdidiet bilaterali ma' mexxejja Ewropej u Ċiniżi kif ukoll ma' intraprendituri ewlenin Ċiniżi. Id-delegazzjoni tal-Prim Ministru tinkludi wkoll id-Deputat Prim Ministru Louis Grech, il-Whip tal-Gvern Carmelo Abela u ċ-Chairman tal-Malta Enterprise Mario Vella.